Ilha taħdem għal dan il-mument 14-il sena. Fl-2016 ma kwalifikatx, iżda fl-2020 stinkat biex tipparteċipa fl-Olimpjadi ta' Tokyo. Ħidma li waqfet ħesrem minħabba l-pandemija u l-Olimpjadi ġew posposti. Amy Micallef għandha 22 sena u meta kellha 8 snin skopriet li kellha talent fl-awm li bih rebħet diversi junuri fisem pajjiżna. Amy ilha għal dawn naħar 4 snin tqum kmieni filgħodu u tiqpa sa tard flaxija titħarreġ biex tirrappreżenta lil Malta fl-Olimpjadi. Ili nipprattika l-Olimpjadi għall-aħħar 4 snin ovvjament. U l-preparazzjonijiet kienu tqal ħafna, kif għatlek inqum kull-jum fl-4:30 ta' fil-ħodu, fil-5:30 nkun fil-pool, nitrenja għal xi siegħa u nofs fil-ħodu u nerġa' satej fl-għaxija. Micallef spjegat kif issa spiċċat titħarreġ fl-ilma baħar biex ibqar iżżomm lilha nnifisha attiva f'dan iż-żmien ta' sfida. L-iktar ħaġa li ovvjament laqtitni huwa li t-training tiegħi qisu waqaf kull met nagħmel qed nipprova nhom fil-baħar, kelli nixtri wetsuit ukoll, the training is very different. U nagħmel ħafna body work, body training, land training id-dar. Minkejja dan ix-xkiel, Amy xorta waħda ħarġet il-pożittiv minn din is-sitwazzjoni, hekk kif issa għandha ftit iktar ċans biex tipprepara lilha nnifisha għall-akbar avveniment sportiv li mistenni jsir sena oħra. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.